L-Unjoni Ewropea għalqet 3 proċeduri li kienet bdiet kontra Malta minħabba li d-direttivi tal-Unjoni Ewropea kienu għadhom ma daħlux fis-seħħ. Id-deċiżjoni ttieħdet fil-kulleġġ tal-Kummissarju l-oqsma milquta minn din id-deċiżjoni varjaw. Lura f'Marzu ta' din is-sena kienet infetħet proċedura biex jitnaqsu l-ispejjeż involuti meta jibdew jintużaw networks ta' komunikazzjoni elettroniċi li jaħdmu b'veloċità kbira. Issa din id-direttiva daħlet fil-liġi Maltija permezz ta' emendi fl-att dwar is-servizzi u utilitajiet kif ukoll f'regoli marbuta fl-infrastruttura. It-tieni proċedura kienet tikkonċerna l-armonizzazzjoni tal-liġijiet tal-Istati membri mad-disponibilità fis-suq u s-supervizjoni ta' splussivi għall-użu ċivili. Din id-direttiva wkoll kienet implementata bis-sħiħ fil-liġi Maltija. L-aħħar proċedura nfetħet f'Novembru tal-2014 minħabba li dak iż-żmien Malta naqset milli timplementa l-miżuri konklużi bejn il-Komunità tas-Sidin tal-Bastimenti Ewropej u l-Federazzjoni tal-Ħaddiema Ewropej tat-Trasport dwar il-konvenzjoni li titkellem dwar l-impjiegi fis-settur marittimu. Dawn id-deċiżjonijiet intlaqgħu b'mod pożittiv mid-Deputat Prim Ministru Louis Grech li fi stqarrija qal li dan juri l-impenn ta' Malta li tkun konformi mal-liġijiet Ewropej. Fil-fatt Malta għandha reputazzjoni tajba f'dan il-qasam tant li hija fost il-pajjiżi bl-inqas proċeduri kontra tagħhom.